انسان بدا شاهزر تبدا انت كين خلي بريفارا طيب في دايكين اشتغل على الليلة نلقاكم على الأول ابسود جيست استدينا زيرو وان زي episode 01 كيرتشو غراتسي تالي اċċettajt l-istedin tagħna introduction żgħira l-min ma nafx minnu kiertxow huwa player nazzjonali ta' Malta tal-futbol on the pitch on the pitch on the pitch kien off the pitch imma sa lady skużani until further notice ma tistgħux uħe player ma Sliema jgħid bħalissa u qabel ma nkompli għandi xi ħaġa oħra biex nuri mela dan huwa flok ta' الدبوت دي ما نعرفش كريبي حفنا ده الفلوك تاع الدبوت تاع كيرتشوك انت يقولي رجال وعندو مكتوب هاك لي كنت لاقوا جولر الاتلات مياو جيري يك على شي جولر زهر هادي قد باشيلا عند بالفرماوي مشيك داك تايتولو اش طلبولك يا تايتولو من يدك لا من يدي تاع جيري كين داك اسمين ازات ورا اللي عملت الدبوت وبدنا ننتقاو فتيت كنت نزلت فايف اسايد U hekk isni ġew lura l-memorja tiegħi jiena l-kien li nafu minn du kelli erba' snin naħseb jiġifieri u kien l-ewwel keeper li qatlab miegħu. Jiġifieri five aside meta. Keeper kont sa tleċċurilu. Meta kellna ħames snin tipo u kien l-ewwel wieħed li kien miegħi. U minn dejjem konna naqblu, minn dejjem konna ħbieb u kontatlu ismani għandi l-flok tad-debut. U tajturu. Nistgħu ngħiduk instrumentali fil-karriera tiegħek. Jien naħseb bħala xi jgħidulhom il-pillastri ta' wara. Kien wieħed mill-pedamenti. Il-pedamenti kien kelma li bdejt. Il-pedament mill-bidu. Tal-karriera ta' kert issa kert wasal. U jiena ħallejtlu triq, staħlu u ħallejtu jagħmelu. Bħall-parabola tal-missieru Liben. Meta Liben jgħidlu mur ibni. Eżatt ġara. Le, ma insomma aħna konna nlabu. Izmien konna dejjem tim kbir insomma, Melita, għax ma' Melita konna. Konna tim kbir, konna mor tajb ħafna sakemm konna mbagħad 15 u mbagħad ovvjament kulħadd jibda jinfired, kulħadd imur tim hemm timlaw. U niftakar inti tkun tlaqt mill-Melita, konna labna niftakar ħaseb l-aħħar logħba li ġejt inti, konna kontra l-Hamrun din 6-0 u ma daħlekx il-coach. Eżatt. U mbagħad naħseb minn hemm. Dik kienet l-aħħar logħba tiegħi jiġifieri. Ġifier dejjem kont ma' Sliema jew kont mal-Melita? Le, jien kont mal-Melita minn dik erba' snin sa 13, 14, jisu xaħġek naħsebu. U minem il-qoddim ma Sliema. Eżat, iftakara kienet naħseb moment kbir. Min kelle karriera twila għol da. Karriera fil-futbol. Għajdinna brief, tina brief u l-karriera tijak tal-futbol. Xie kont nilab, xasajt naħġuħ f-saqajja, sib skuza biex niqaf. Umbat mort ma' zbim, għalu. Le, umbat mort, swimming kont tajjeb swimming. Xkont ta' swimming? Nom. Xkont namme swimming tom. Jien namme swimming, għax jemme swimming daw. Jemme swimming li għodjollu saqajom, najdlom jem min taħt il-bar. Min taħt il-bar. Jien nistam għolli saqajja ħabib tijaj. Leja konta imma tantu monotonu dak l-sport. Tipo tmuri training taf li tam il 400 meters warm up. Naħseb li ktar biċa diffiċli, jitrenjax s-sitta taf il-odom. Għabel l-skola. Le, mo ma kjam, lazim tmur l-skola. Le, minn juħad b-serida jkjam. Jien le. Fimnu Michael Phelps ekbel, ġifiri inti. Le, għaw, darba kienu għalu li biex immur xie trajz, nsejt ta' xiex, onestament. Ta' xiex trajz. Għalu li xie s-sitta ta' filodu qabel l-skola, u jina kelli 14 sena, namme sa' ta' filodu nil-lab Call of Duty nispara n-nis. U da' tjede un tletzija toħra biex ninżel ġo l-mak jissa ħinġazzat u nuqot naqdef u wara skola. Tela ma. Mbagħad fejn komplit l-istorja ta' Joseph minn hemmhekk. Mbagħad ġej provajt imur futbol. Provajt. Emfasis kbira ħan jgħidu fuq provajt ħal tarxin, suċċess kbir. Minn du waqaf tien infatti downfall. Le, to be honest, sport sabiħ ta' ġess ma tantx ġobni. Imma sabiħ, imma x'minix dilettant tiegħu. Imma fih ċertu xjenza hekk u ċertu dedikazzjoni li ma kellix inleħ. Le, fimni. U anke meta nkun użar speċjalment titlaq minn mal-klabb tkun jilek. Tfolitek, naħseb, ma kienx faċli. U aħna konna nejxu dak il-klab, ġifiri. Sibtu ħadd dejjem hemmhekk nilagħbu barbecues, ġifieri l-ħin kollu. Literalment. Is-sibt konna qattu hemmhekk il-ħadd hemmhekk. Eżatt. Imment kont laqta 14, 15 ta' Sliema? Ta' naħseb 14 kont laqt mort ma' Sliema u ili hemm minn dak il-14 u ġifieri issa. Imma l-ewwel snin isek kif ħassejt. Jien kont skola kont taf x'inha nies naħseb skola magħhom u hekk. Tnejn ta' biss konna, fiġifieri iktar. Kont ritt immur tipo kienu kelmuni, kienu ilhom ikelmuni.
Però kellek xi options oħra parti. Dak iż-żmien kelli xi ġiex klabs oħra, kelli l-Luxol, imma ovvjament biex imur mill-lejta l-Luxol. Konna diffiċli u kont preferejt immur ta' Sliema dak iż-żmien nifhem Sliema huwa klabb kbir, speċjalment għal-Malta. Storja kbira. Dak iż-żmien dejjem ikunu Premier, jiġifieri forsi dis-sena qed nilagħbu għana għamma. L-10 snin li kontem għatna. L-10 snin li kontem. Sena ta' għattur kompoli. L-10 snin li kontem, tipo, dejjem kien hemm naqa' stabilta fil-klabb, ħanajtek. Ifim, new, to be fair, mux għax il-mejta mux klabb serju, ta' però Sliema għan aktar klabb. Establish, naħseb biex tagħmilha Malta. Eżatt, le, biex kun suċċess Malta, jiġifieri merita trid nursery tajba ħafna ma mbagħad meta tasal sar ċertu punt trid. Eżatt, ifim, hemm ħafna players. Taddaq stanjon akbar li kienu mal-melita, mbat ovvjament. Mela, fem. Kellna xi għandna kejna attard minn mal-melita. Zek u kolla mhex iż-żmien mal-melita, daw kolla plejers tan-nazzjonali. Dik isma' ħafna però. Ħafna. Li għandhom nersi li tajba ħafna, mbagħad ma tjaslu f'ċertu punt il-plejers. Issa hemm ma nifhimx ħafna. Imma ftit li smajt li ma jaslu f'ċertu punt il-plejers u mbagħad ġust mmorru x'imkien ieħor. Waħda mill-affarijiet żgħari li m'hemmx flus fil-klabb naħseb. Dik hija dik kien esperjenza ta' first hand b'ħaġa li afkert. Ejja dik veru, dik veru. Fortunatament. Ma niftux kotba fuq il-kamera. Eżatt, literalment għax il-kotba vojta. M'hemmx flus vojta. Ma pal-melita ġifieri hemm ħafna klabs hemm il-Luxol u Pjetà u ma għandhom l-istess isu struttura li akkademija tajba ħafna, nursery tellgħu ħafna plejers, jiġifieri Luxol terġa' hemm Gulli hemm Satarjano kollha minn hemm ħarġu. U issa tilabu barra daw jiġifieri ma u Pjetà l-istess li tipo nursery tajba ħafna ma meta jiġu għall-kbar qatt ma jikkompetu. Pjetà first qegħdin bħalissa? First. Kif qegħdin maqsumina? Inti għandek il-Premier għandek first issa hemm il-Challenger League so. Challenge League huwa first division tipo just għandu rebranding bażikament. U issa dis-sena hemm ħafna timijiet, jiġifieri nqasam fit-tnej ukoll komplikat bil-COVID. Komplikati. Issa intom qegħdin relegation battle tista tajt. Ija. Ħaġa salvom inte. Għedti salvom. L-aħħar mela jien kont mort light il-ground nara logħba Hamrun Birker Kara, spiċċa ċejf xejn. Waqt li hemmhekk idoq li l-mobile nara Kerċo skord u dan jew da qed tillos jaj. Jena kienu 1-0 ġviri ta' Sliema kienu jilhom ma jerfu logħba. Mbagħad għaddi xi ġimgħa, nerġa' nara xi post fuq Facebook Kerċo reġa' skord. Qiegħed tefa' striker jew. Jien please note. Il-kert sponsor jgħani peak performance, sawa. Eżatt, inti brand ambassador tiġi. Mhux hekk hekk. Sponsor ġi. Allora jemma li rajtu skurja. Dak huwa ċans. Tafalek xi post xi post. Għajtu Instagram tħalt Kenva l-Andrea u ħabib ta' xogħol. Bitlus għandna mill-logo. Ġimgħa wara reġa'. Reġa', dak taf xusek għamilt. Tlax jilab jien. Kont sa fejna fin naf darba semmi l-defender. Center back. Watlus, dax supplements tiegħu. L-hemm fuq u qed skurja darbtejn fila ġifieri. X'qed tagħmel ha? Le x'inhu segret il-supplements tiegħek. Kollox tested. Kollox doping tested. Kollox doping tested. Plug. Le. Le ma parti ċajt, hekk x'qed wassal għal. Le naħseb ifhem kelli diskussjoni diem għall-klabb jiġifieri dis-sena jekk nerġgħu ejja nibdew mill-bidu. Ġara dis-sena. Naħseb ta' Sliema konna fi stat fej ħames tim ejja ngħidu nagħtu rough date 15th June. 10th June kien ħajalaq il-klabb totalment jiġifieri ma kienx hemm flus kien hemm. Ma tgħid jalaq. Għax kien hemm ħafna dejn ta' qabel li ħalla l-President ta' qabel. Totalment ġifieri. Xi 3 xi ħaġa million ġifieri. Milli naf jien. Ammont sostanzjali. U bħala klabb Malti biex jalaq dak id-dejn u kellu jalqu dak il-ħin. Da li ġralna bażikament is-sena ta' qabel, season l-għadda kellna President ma nafx. Ma nafx insomma ħjar ngħidlek. U da bażikament kienet wieħed ħafna l-plejers, kellna pagi ġifieri fit-tim 15,000 fix-xahar u hekk ġifieri. Żomm, marġu waħda lura. Kemm? 15,000 fix-xahar, kellna xi players. Xi players, għadhom hemmhekk dal-plejers? Le m'għadhomx. Ġifieri di kienet parti mill-aspekti. Issa pal Barcelona jtajru l-plejers. Eżatt. Imma l-problema hi li dal-President wieħed li ħajġib balla flus, kienu xi mingħalija xi 5 million ħajġib. Xi investiment. Suppost, minn ma nafx fej, again. Kellna meeting ma da ġifieri, a Zoom meeting ma dal Tork le x'kien.
نفتكرك تسمي شي حاجه ابو ما نعرفش اللي نعرف كان حاسلر انزوم فيصل كان اسمه دي وفصل كمان ازات ازات انزوم بازيكامن دا حل الكلاب داك الدين عشان البلايرز ومبعت انت at the end of the day يكونوا برانين ما ينترسخهم شيكو ما تيجو يعملوا الشغل وما يريد يتحلسوا وهم ريغولا في الفوتبول اللي يك انت ما تتحلس على شاري تسا تكتب للفيفا عن الكلاب عنده 15 chance يكو ما يحلسكش انت تتتيه الكونترات كله يو مبات تسيب شيك اما مبات تجي free agent اما عندك players اللي عندهم 15,000 وانا كنا شيطان اثنين كلهم كونترات تسنتي في الباس انت تتيهم A month kbir. Jibbi daw bankrupt. Jiġi liquidated. Eżat, jiġi liquidated. Liquidated il-club. Imment jiġi insemmejt għal xi xahar jekk ma jitħallsu xi jistgħu jibgħadu l-FIFA, ċifik kien hemm xi players ġifi attejt. Mela ma rebħu l-każijiet jiġifieri it's anon. Ġifi rebħu l-kontratti ġifieri. Rebħu l-kontratti u għalhekk. U tajru tajru minn hawn ġifieri u għadin. Eżatt, u għalhekk wasalna l dak il-3 miljun dejn fis-sajf. Hemm mhux hekk. U ġifieri mbagħad il-klabb għamel effort kbir, solva s-sitwazzjoni ma mbagħad ripple effect tiegħu. Bdejna pre-season tart ħafna, kun għamilna 4 weeks pre-season, usually it's 6 weeks. Għamilna l-ewwel tlieta minar coach, minar baranin, konna letteralment nax il-player. Għalfej bdejtu tart. Għax inti mbagħad mela l-ewwel huma solvew l-aspett finanzjarju tal-klabb. Mbagħad jibdew jaħdmu fuq il-budget ta' dis-sena. Mbagħad wara li jibdew jaħdmu fuq il-budget iridu jibdew it-team. Għax ma kon nista nibdew pre-season letterment berba players. Mux ek, mux ek. U memx punt bla coach, bla assistant. Santom telqu ħafna players, immaġinu. Telqu ħafna u koll. Mill-ewwel team ġifri kemm bidla xina, potenzjali familjari. Ara, mis san l-oħra naħseb għandna xi 7 or 8 players li huma l-istess. Alright, fl-ewwel team. Fl-ewwel team. Mambat ovvjament għandek squad, squad debt, għandek season sieħ, ma sax tilgħu. Mux ek, mux ek. Kif solvew għall-problema finanzjarja għall-kurzita? Eżatt id-dettalji m'għandix il-. Le, ma fis-sens għax dik ta' Faisal jew semmej dik ma nexxitx. Le, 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 dik kienet. Tossa l-atmosfera tinbidel, tinduna l-atmosfera anke għall-officials u hekk il-vibe tinduna x'għidu. Fil-verità is-sena ta' qabel meta ma kellniex flus konna tim ħafna ħjar ovvjament kellna plejers iktar kwalità. U kien hemm atmosfera li rridu nerbħu fil-klabb. Imma then again, mbagħad malli qatt ma ġi l-flus, dak kien letteralment jiġi għajdilna għada, next week, next week, next week, next month, ġej il-flus. Kellna bonus biex nerpu ġi xlobbiet, qatt ma wasal dal-bonus. Jiġifieri. Wasal jgħodu qatt ma wasal. Le, le, u tipo għallu. Issa tkun kif refru ġi xlobbiet ma xulin, għamma bik. Nispera li għallu. Il-but ta' kerzu posti għatoħxa palis, għatta' kelġi xgħod. Kiko tajjeb. Le, ma dizzol the ripple effect li ġara, mbagħad pre-season tart, coach ma ġiex. Il-coach ġiet l-ettim qabel l-ewwel logħba tal-lik ta' ġifieri. Coach Barrani. Coach Barrani. Li kien ma' nas-sena l-oħra, mhu ma ridx jiġi qabel ma. Kif inhu ġifieri relationship tajba mal-coach? Jien tajjeb ħafna ġifieri nħobbu, ġifieri anke l-fatt li eżempju dis-sena ma rbaħniex logħba saw sa dawn il-ġiex logħbiet li qed tajt dik kienet l-ewwel. Kollha dross ġifieri kienu qabel. Kenna erba drozu rebħa, imma rebħa tlifni għax kellna player li suppost kien kwarantina, il-klabb ma kienx jaf. Mbagħad kien hemm klabb ieħor li rrapporta u bażikament ifhem ksirna regola, regola naqabla sens. Tu bi fejn rapporti l-ewwel hemmha u left right and center tiegħu, jiena di ma nistax nifhmha tal-futbol Malti li tipo issa dal-plejer daħal ġiex minuti u l-problema tal-kwarantina kienet li hu mar jilgħab in-nazzjonal ġo l-Eġittu, kellu logħba l-Eġittu. U sifer Egypt, Belgium, Belgium, Malta. U malli ġi minn Belgium l-uffiċjali Maltin ma qalulux biex jidħol kwarantina. Allura hu ħadha for granted li m'hemmx fejn. Tiġi livell ta' responsabilità m'għand il-plejer. Wannet mhux ħabba ħalli ħabba l-COVID hekk, però għandek livell professjonali, inti professional tisfanni soħra. Le, eżatt, u dik kienet isu nqalatna kwistjoni u mbagħad lifna l-punti. Fuq teknikalità. Fuq teknikalità, u mbagħad ifhem daqta ħarta u tipo għadek ma rbaħx l-ewwel logħba. Konna f'Novembru. Tidfa' lura fejn inti diġà mhux jgħid? Mhux hekk. Pożizzjoni tajba. Ġa konna ħażin. Mbagħad baranin ma kinux ta' kwalità. Issa f'Jannar għandna. Alla ma jifhmux Malti. Mela mela. Għax kieku training għadha x-xebba bajtu t-tieni. Le, mbagħad tipo. Ġejna f'Jannar, erġajna biddilna naħseb 8 baranin. Ġifieri tista' timmaġina kellna xi 33-34 players dis-sena fit-tim. Extra. Issa squad kemm tista' tirreġistra għandek hawn? Inti għandek 25 maximum u 12 of them to be foreign. Imma 12. Sa jekk għandek 33 tajt.
Iġ vjem bizzar u koll di periodin zejda. Le, le, daw mbata xinti staj kollok 12 max at any point. Baranin. Baranin. U l-lura tipo tista toqot tilab bi. Ma mammont kem tista tilab fil-pitch u koll. Eżat, seba u tnej fuq il-bank. Ta' sabri dik fair jow unfair? Il-fat li għandek limit fuq il-baranin. Unfair fuq il-baranin. Ej, unfair. Fat li naħseb, u għat li għat naħseb. As per you law, per se għandek free movement of persons, free movement of work. Ifem, jien tiġi illegali. Jien ma jiġildu ħafna fuq għadi li illegali. Jien personalment, sa jien qed ngħid bħala player professjonali Malti, jiġifieri rrid li l-futbol Malti jitla bħala level, jien kieku niftaħha full m'hemmx limit ta' baranin. Huwa stal Malti li jimpruvja. Taħseb li mbagħad imma tneħħi dak it-tikka ta' kuraġġ ta' bniedem Malti li jkun ġonni. Għandek il-livell anke bħala Maltin. Responsabilità ovvjament int Maltin forsi baranin għandhom iżjed riżorsi. Int bħala skola baranin tibda skola futbol. Min ta' żgħira. Ovvjament għandek l-iskola wkoll imma futbol, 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 futbol. Mhux eż in Malta alright għandek futbol, però mhux l-istess livell naħseb jien. Vera, ma din back foot diġà. Naqbel, naqbel imma mbagħad fil-verità dejjem ħanġibu l-istess skuża li aħna hekk u hekk. Tipo jiena irnexxieli nagħmel skola u futbol. Ġifieri graduat mill-università. I mean, diffiċli ħafna, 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 mhux qed ngħid li faċli. Fil-fatt waqaf ta' degree ma komplejtx il-masters għax it was too much. Imma wasalt ad-degree. Wasalt ad-degree. Għamil achievement. Għamil achievement jgħat man nazjonal ma Sliema. Eżatt. Tagħmel degree wkoll. Peak performance athlete. Le, ma nemmen li l-unika mod kif il-livell tal-futbol Malti ħajitla huwa li huma jagħmluha letteralment free open. Ovvjament imbagħad mal-lista ta' 25 irrid ikollok ċertu element ta' homegrown players jagħmluha irrid ikollok tliet eżempju under 20 whatever daw huma mhux biex jien niddeċiedi imma. Naħseb barra hemm ukoll. Mhux hemm xi Premier League hemm xi Premier League Ingliża hemm jiġifieri di tal-homegrown u eżatt infatti jiffermaw player ta' xi 19 jagħmel sena magħhom mbagħad jiġu homegrown. Eżatt. U daw l-affarijiet naħseb jimpruvjaw il-futbol Malti għax fl-aħħar mill-aħħar. Il-Maltin xorta ħaj jilabu, il-Maltin it-tajbin. Eżempju, ħanaj tal-Sliema fi situazzjoni tijaj. Iġibu kem iġibu baranin, xorta li u xil-tnejt li toħra ħaj pruvaw jidaħlu għom fl-ewel 11 u ħaj dawru t-team maħna għalfej, għax ħana jafu li jistaw jibnu t-team madwari. Ma dak għax tista' tgħid jipprovdu yourself, tipo. Issa jekk ħajtlu nies ġodda, forsi m'għandhomx. Issa inti ovvjament Pilastru ta' team, saġġi. Pilastru tiġi, però he made it up. Eżatt, I made it up. Eżatt, I made it through hard work. Ġifiri, jien di kif noqgħod ngħid, tipo, hemm element tal-lak fil-futbol, imma ċans dejjem ikollok. Ġifiri, jien kont lucky tajt. Inti bdejt even ma' kulħadd ieħor. Mhux hekk, mhux hekk. Jien tajt jien kont lucky kien hemm injuries, ġifiri, u jien kont midfielder dak iż-żmien biex taxxa, kien hemm injury fuq wara, coach ra nitwil b'saħħti u niġri. U għalli... Big performance. Big performance, at least. Le, literalment. Għalli 2018 f'din l-loba. Għalli tipo, ismani, trittilab, mux trittilab, tipo, mux jekima, għalli l-est biex t-prova fuq wara. L-ule ma rriġin l-ab. U jien, ma t-skanta, jemmin jajt li. Imma ma t-għaw. Imma t-għaw. Jek t-kom proud wis, umbad. Mux jek għaw zzar, nowadays, iġifiri, sajina d-ni zaħir, 22, imma l-kultura ta' zzar. Eżempju, l-lum ġat fi training, kellna player li huwa striker, għadu żgħir, 17. Allu, isma, hu paċenzja trenja left back, sorry, trenja left back iġifieri għalfej biex timla s-sott naqgħod toqob. Iġifieri affarijiet. Training u tkun team player. Eżatt. U għadek żgħir, you're 17, diġà għandek ħaġa tajba li għandek l-opportunità, sam billi jitfa' kontra saqajk u left back biex s-sott it-toqba, x'tagħmel? Tala, ħall eku. Ma taħseb li hemm benefiċċju li inti bħala u ma nifhimx għalhekk qed ninsaqsi li bħala plejer tal-futbol anke kemm meta tkun qed tilgħab fuq quddiem fuq wara li tipprova pożizzjoni differenti, timprovi għalhekk il-logħba tiegħek imbagħad ma tmur għall-pożizzjoni tiegħek. Ija, timprovja żgur, jiġifieri jinġi li biex niċċajtan ma nitrenjax fuq wara, jiġifieri nkun meta jgħidilna tipo sa free game, fun game, nilgħab quddiem dejjem. Jiġifieri one biex nieħu naqgħek ta' gol. Iktar gost, u anki biex nitgħallem. Manki daw. Tajjeb tkun out of position u kol, immaġina. Daw iż-żar imma l-problema li l-kultura hija li huma kif taqbad tajt isu le, jina striker, allura striker qed nilgħab. U anki kif jitlu fid-dressing room, jien meta kelli 17 u tħadd l-ewwel darba fid-dressing room ta' Sliema tal-kbar. Mort najx, rekt, mur kritik. Tisma' inti tisma' minn ta' madwar, kum minn esperienza. Letteralment, podġejt f'kantuniera fej qaluli, ġifiri u let niftakar meta kont 17, kont impoġġi eżatt fej showers.
Iġifiri jinum biddel wara training lil mata showers tal-online. Jidżel fuq imma daw affarijiet għalija normali. Imma mbagħad isek tibni level ta' rispett discipline. Eżatt. U issa jidħol player ta' 17 u qisu jikkmanda dressing room. Ma din naħseb worldwide, għax anke tisma' u tara Sky Sports wek tisma' Roy Keane, sa Roy Keane ħossuna qaw tum taf project. Dan naf minnu qed inħoss niprawd. Imma taf għalfej għax qed bil. Le għax naf minnu Roy Keane. Dak hemm semmi wara kont dam. Mhux kien. Le, ma kuljom upali. Kuljom ukkopjaw minn għandi. Imma insomma tisma'hom jgħidu dawk, eżempju, u kien jgħidu jilgħab tal-ħiro. Però ovvjament iż-żgħar issa kulħadd naf flashback u sanna ovvjament l-istorja ta' Mason Greenwood. Ġenerazzjoni familjari. Le ġenerazzjoni jekk imma short I mean għalhekk mhux il-futbol Malti ma jimxiex quddiem ta' mis-sens dak is-sens imma kieku inti. Kun żgħir, they have dressing room ta' barranin u taf li inta tikkompeti mal-barranin ukoll. Għal postok eżempju issa hemm dak l-element li erba Maltin bil-fors iridu jilagħbu. Jiġifieri ha forsi għandek goaler, fullback u midfielder żgur. Kull tim għandu, jiġifieri dawk ma tantx ara l-goalers barranin. Imma mbagħad meta tkun żgħir u taf li bil-fors tikkompeti mal-barranin, dak in-nejk jitlaqlek. Taħseb li joħdu for granted imma? Ħafna. Għaxin naħseb dik il-problema għallum. U iż-żgħażagħ in general ta' mhux futbol. Ħafna, ħafna, ħafna. Ħafna żgħażagħ jħodwa for granted, eżempju jien dilettant ta' żwiemel sewwa. Ikun hemm żgħażagħ jgħidulek għax xejn żimel tajjeb minn barra mela nirbaħ żgur. Mbagħad jidmorru fuq it-trek tispiċċa l-aħħar. Mhux jiġifieri din hija ħaġa li naħseb iktar mental, naħseb kif it-trobbija tal-aħħar ġenerazzjoni ġiet li jisek tuħu kollox, inti kollox. Ara naħseb jitlub dik il-mentalità jgħidulek nilab ma' Sliema 17 ġejjed mal-kbar għall-argument, nilab żgur la tal-lani minn mażar mal-kbar għax kapaċi. Qed ngħidu tilab ma' Sliema. Is-senti s-sena għaddiet kellek ċans tmur mal-Wolfsberg tal-Awstrija u xejn. U dilqgħod darba li sirt naf b'xogħol, eh? Ħaġa oħra stenna, ħaġa oħra. Kerċo għandu valur skont transfer market ta' 275,000. Mażonet. One bedroom apartment. Always garage like new. Garage like new. Including garage central area. Overlooking fields. Kerċo, peak performance. To għattej t-sfar flus, ġifiri. Inti insurja, ġifiri, fuwek, nifsek. Għandu sports insurance. Għax ti kont nispal Peter Cech l-u kolit insurja ta' jow kazin. Ma semmijiex di, għax ju kien insurja ta' 5 miljoni kolit kien. Ma minn eżempju. Xie di firri sports? Xet sports? Jek in wedġa jena. Tipo, anything to related with sport, jow a freak injury. Xie mat jow jħor covered by insurance. Ġifiri jena nkun kaferjata, għazzajja, ġifiri jena. Għandi xie payout ta' xie mitej. Nikser seba kull-jum. Jena għandi saqajja Terminator, ġifiri. Part metal. Naqas keeper mixxiena. Fun fact. Le, ma jkollna xi ħaġa ġifiri to protect us. Bess li jifhem dan u xogħli. Karriera wkoll. Mhux hekk karriera u ġifiri. Imma inti dak jax gradwajt ukoll tubi fer ġifieri għandek fallback. Le għandi fallback. Hemm ħafna minn taħseb li m'għandux fallback però. Jien nimmaġina senna biex imwafeg. Hemm ħafna miż-żgħar. Li tidħol forsi brasek naqa kbira tajt ta' xinti tkun. Għalhekk għal dik. Imien ikun tajjeb, vera jkunu tajbu. U inti ħanajlek bil-futbol f'Malta speċjalment għandek bżonn fallback bil-fors, jiġifieri. Qasir għall-karriera f'issi. Qasir għall-karriera u anki eżempju biex tieħu lawn mill-bank għall-argument jekk m'għandekx fallback jew taħdem part-time. Inti jekk tapplika l-lawn bħala footballer 22 x taħseb. Ne fem. Qasin nieħu ġob għandek kontratt fil-verità. Imma eżempju li għandek eżempju trid il-kuntratt irid ikun eżempju 5 year u inti tmur fil- fl-ewwel sena tal-5 year, il-fem. Hemm min jieħu kontratti tipo ma the norm is li jekk għandek 5 year contract fl-ewwel sena li firmajt il-kontratt jaqbillek tmur u tapplika l-lon. U mbagħad trid tagħti deposit ħafna kbar, trid tagħti jiġifieri garanzija. Affarijiet normali ta' ma za footballer wir. Issa ħanġdek lura għax il-mistoqsija ta' transfer. Le. Profa jaħbrela. Jannar ta' sena li għaddit, sawat. Sena li għaddit, eżatt. Mela, għajdin nana għakif. Ne, mela, da' ġara u xo. Bazzikament mela. Expose, bazzikament. Kienet ikolli tipo, mux tipo, kienet ikolli season tajjeb ħafna s-sena l-oħra. Għanka ta' season, dak season. Konsistent il-player, il-life boat ta' Sliema. Kontratt enormi. Thank you. Bonus.
Le, ma sanna kelli di kinġi dal-agent mill-Austria stess u kien tipo kellimni għalli jismani għaw dal-kontrat, dal-klab, għandhom bżon ċentrali fuq wara bil-profile tijak. Tkun interessat di kienet l-ewel step u jinaqtlu tipo ovvjament ija tipo dik hija waħda mill-ħolmi tiegħi li mur nilgħab barra. U anke kif ġiet u fl-opportunità u anke fil-ħin kif ġiet kont vera happy li mmur hemmhekk Wolfsburg. Ġifieri kienet attractive ħafna l-bidu. Yes, le jim. U mofrow eżatt le ammont kbir ukoll. Għal-klab, għal-klab. Aha, le, li kelli jiena l-pakket tiegħi bażikament kien lest anke sal-karozza tal-kiri. Ukoll. Ġifieri ma tawkx appartament ukoll. Appartament, karozza. Ġifieri kont kollox. Kelli kollox lest, kemm letteralment jgħidu l-isma' bad dal-flight. Jiena minnaħa tiegħi. Il-flight inkluż? Maċna kelli flight idu l-klad dik f'dej. Ġifieri fottaw lek iċ-ċans li jkollok Porsche drop top ġifieri għaddejk. Bil-frenza tier flight. Porsche ma kien se jkolli. Le, ma kelli kollox lest ġifieri. Livell ieħor osgu. Livell ieħor. Ġifieri kellek l-option kienet titlaq għal 6 xhur u mod option li tmur permanenti. Transfer li huma offrew il-Sliema kienet a free loan till the end of the season with an option to buy of 200,000 imma mbagħad kien hemm xi klawżoli jiġifieri kienet ħadd tiġi kwa jekk jinlapt kienet ħadd tiġi kważi obligation jiġifieri kien ħajkun jaqbilhom żgur. U plus kien hemm xi percentage on future sales minn sejt eżatt kif kienet. Kienet 10 miljoni kienu jieħdu. Kollu bżonn avukat. U mbagħad eżin. Le, u mbagħad kelli president vera bravu dak iż-żmien jiġifieri. Gustos, dak iż-żmien għamel. Albert kien jismu. Tara taf minn inti. U tara tal-podcast tagħmilx subscribe. Maħmuġ. Unfollow jaħ fuq Instagram. U kien ċempilli, kien ċempilli jiġifieri. Kellna logħba kontra Santa Lucia. Il-president tgħid. President dak kienar. Għalli kert irċevejna din l-offerta għal mussen żommok tiġifieri kemm tieni l-lejla. Ġifieri tefaħilek hekk ġifieri. Mela mela mela, għalli kemm tieni l-logħba tal-lejla kontra Santa Lucia. Għalli. Ġifieri f'moħħu kien kont ħadd titlaq ġifieri. Mela mela mela. U għalli tipo kemm il-abdi u tista' titlaq għada. Jingħad l-orejt mhux problema. Għada hekk għallek tista' titlaq. U għalli għax minn ħadd tiegħi m'għandix problemi. Insomma, mbagħad għadit il-logħba u l-għada qisu ma smajt xejn jiena. Lab tajjeb fil-logħba. Lab tajjeb rebaħna 1-0 konna. Skurjaj? Le. Ma le, kont lab vera tajjeb. Ġifieri inti f'moħħok qed tilab din il-logħba. L-aħħar logħba tiegħi ma' Sliema. Professional għamilt il-partija. Nażal fuq għalhom. Sidru barrek abdomina sitkellmu wieħedhom. U mor Pepe għaj mor. U kont lest li titlaq ġifieri. Għalik tlaqt ġifieri kont. Eżatt. Biex taxa kif ġiet kellna barbecue tat-tim il-ħadd. Allura d bomba tipo vera ġiet sabiħa fil-barbecue ngħidilhom ngħidilhom l-ħarbaj. Noqogħdu bit-salz. Ġilada? Ġilada s-sibt u kellimt mal-aġent u l-aġent qalli tipo għadna nistennew. Mill-klab mill-klab fejn inti hemm bdejt titħasseb. U hemm bdejt nitħasseb. Jiġik dak l-ansjeta. Il-ħadd. Niftakar konna l-barbecue u ċempilli s-segretarju tal-klab. Għalli jisma' nikert, għalli minn ħadd tiegħi, għalli jiena rrid nobdi x'qalli l-President. Qatlu xi ġifieri. Għalli aħna ħan nitolbu lon fi. Qatlu kemmi. Għalli 50,000. Bżom, bżom, bżom. Mela, lon fi huwa li su pagament għal dawk il-sitt. Għax inti free loan kont sejjer sewwa. Jien free loan. Ġifieri issa apparti l-200,000. Fl-aħħar tal-istaġun. Tal-istaġun. Hemm 50,000 għall-lon fi. Għadna ġejjin. Ġifieri da tim ħan nitkellem naqa' Malti. Da tim mejjed bil-ġuħ. Eżatt. M'għandux flus. Dak iż-żmien. Perspettiva, dak iż-żmien. Tara fejn kien is-sejjer. Għax meta smajt din ma kontx nifhem kazz fil-lum. Mela, mela, mela. Meta tara mbagħad ċirkustanzi madwaru da. Ma tim mejjed bil-ġuħ sewwa. Players naħseb dew jeddu l-ħajtu l-għax mhux jitqasu. Jiġi il-mulej, jgħidlek isma' għandik 200,000 ta' dak is-center. Eżatt, eżatt. Tgħidlu 50,000 wara. Tagħmel sens dil-biċċa. Senna wara li qablu miegħu nas. Jew huma kienu qablu magħhom jew xejn. Huma le xejn. Lilek qed taparsi miegħek qablu ġifieri. Eżatt, qed taparsi miegħi qablu. Mbagħad mhux 50,000 biss, mbagħad jgħid li jisma' flok 200 tlabna 300.
U plus fuq future sale rridu xi 30%. Future sale x'inhi eżatt? Allura jekk jiena mmur mal-Wolfsburg u minn Wolfsburg nimbiħal Liverpool għal 10 miljuni. Issa royalty ġifieri. Issa royalty eżatt, huma tieħu percentage skont il-ftehim, fimt? Nifdaw probablement rridu jaqta' wid nofs id-dejn li għandhom bi. Id-dejn kollu rridu jaqta'. U naħseb aħna xena qalbut imma ma sarajt. Dak iż-żmien. Apparently jew għax xemmili xi libelli jew xi ħaġa. Mor ukoll. Kollox li qed ngħidlu allegedly. Allegedly. Forse forse ġraw forse ġraw. Ma semmejniex ismi jiġifieri jekk hawn xi avukat ta' bniedem jgħidel podcast palissa. Jokes on you, ma semmejniex ismi. Qabel ma minn il-podcast nista' l-karti kollha l-kull posta. Meta trid tibgħat is-sapina. Lili please. Xadna mux graduat wara settembru. Mela wasalna dal-gustu sri 350,000. 350,000. Plus jom naħseb jena, ma. Level ta' arroganza naħseb titħol. Mxek u le, wanki peris li tipo situazzjoni tijaj kif kienet ma' l-klub. Ġifiri dal-bnidem, msen dejna, iġili jeddidni għalli nipreferi ktil fil-sajf. Sajf ta' qabel jow da' sajf. Fil-sajf ta' qabel. Fil-sajf ta' qabel. Kelli opportunità mur Switzerland, ġifiri ma' klub Switzerland. Fidu mux l-ewwel darba. Le, ma ta' s-sajf kienet naqra kif ta' battaj ta' Switzerland kienet hemm vera ma kienitx konkreta ħanajdu. Kienet ġast jinxta. Ma kellek kienet hemm. Kienet hemm. Jinxtaq timmur imma ma kienx hemm dik id-drive u push ħanajtek. Mhux kien ħati għak ġifieri tgħid? Le in ġenerali. In ġenerali tipo ma kienx tagħmel sens u nifhem il-klub li Sliema ħadu l-pożizzjoni li ħadu għax. It wasn't worth it. Allora at the end of the day, isu mbaxir ma nistax inkun tost mbagħad ngħid li ħallini nitlaq b'xejn għax jien hekk ħaqni. Għax at the end of the day ifhem investew il-ħin whatever fuq jiġifieri tifhem li jkun hemm dik in-naqa' return of investment fuq. Mhux hekk kont għandek ir-rispett ukoll għax ovvjament il-karjer tiegħek bdiet magħhom. Eżatt, eżatt, jiġifieri. Wara 15 eżin orajt ha. Ejdu meta mbagħad late teens tibda l-karriera vera. Eżatt. Mhux kien għadek f'dik iċ-ċirkustanzi ġifieri. Kien qalli le nippreferi ktieqa' football. Milli titlaq barra. Min, dal-president għal-għi. Dal-president, ġifiri. Ġifiri, daqbel, idda fil-sajf, un bad ġil-jannar li semmina. Le, da, ġifiri. Kif kosso għek dak il-ħin? Ma tal-president, letteralment il-bniedem li għat jamministra l-krab da. Ti għamil oversight ta' kollox, xie jgħidlek għek. Dak il-ħin, ġifiri, għajlek il-futbol huwa vera sport ikraħ minn dal-aspet. Il-business side, ġifiri. It's run not by cowboys, ma there are many, many cowboys in football. Ġifiri, da, letteralment kien hemm biex. Jagħmel lira u jitlaq. Arroganti. Prova jagħmel lira u jitlaq, da. Ġifieri u lira minn kulħadd u l-affarijiet probabbli jekk għandna nikbu ktieb fuq kollox li għamel dal-President f'sena qas f'sena, f'sitt xhur bħala President ġifieri mhux biex qed naħseb Netflix u hekk jxorbuna kieku dak it-tip konna għamilna press conference fil-pitch. Minu? Le aħna meta kien tela biex tipo mhux biex jitla imma biex nitfawlu iktar pressure kanna minna press conference fuq il-pitch ta' kitti bil-media kollha mimlin kamera. Bel lajtu bażikament. Eżatt. Bir-raġuni f'nex ġili tismanka ta' barra tismanka klabs jirbaw kontra l-coach u hekk jew tirfu dressing room. Imma ta' naħseb qatt ma kellu dressing room. Da eżempju kien hemm darb tgħid tefani fil-VIP għax ma rridx nifirma kuntratt. Ma daħlekx fi squad ġimini. U għal il-coach tipo ovvjament il-coach kien kellimni mbagħad. Mbagħad fimtu l-coach jiena x'qal li tipo ismani. Kien hemm din request li inti ma tkunx magħżul fil-skwadra minħabba kif għaddejn il-di tal-kontratt tiegħek. U jinkontra. Da meta kien da żmien qed ngħidu. Ngħidu. Mhux dal-istaġun ta' qabel, meta dejjem kien hemm hu. Sa dak hemm da m'hemmek xi sena nofs inti. Da president. Kien ilu hemm? Le, sitt xhur biss. Sitt xhur dam? Sitt xhur mela mela. Mela mela ta' sitt xhur għamel. U għamel minn. Kiex grab u għajja ħammur. Minn għaw issu safrar, ma ħarriċ għan sen. Sen issa dat tkeċċaw jew ġivvotat barra jew situazzjoni. Ħana jdilkom kif ir-riżenja. Simgħu sew. Simgħu sew, ħalli hekk kien tim tgħaddim l-istess biċċa xogħol. Ħalli prepara ruħi. Le, jiġifieri biex taraw dat tip ta' bniedem kif kien da biex ir-riżenja. Kien tefa' fuq group chat tal-kumitat. Kien kiteb I'm fed up, I resign. Ek. U telaq mill-group chat. Stenda, ora sir kopri. Mbagħad wara ftit qabbad lil xi ħadd minn tal-kumitat qallu erġa' daħħalni fil-group chat. Dan hekk kont nagħmlu ta' kellu 14. U qalilhom naħlef hekk għamel, qalilhom I was just joking. I was to see which side you're on. Bipolar. Mbagħad ovvjament tipo il-kumitat ħadu opportunità minna.
Tiger min. Och legally Presley och Ali resign written on written on a written document. Och kunde firma och skicka det till hin och du vet att firma kartan hit då. Du vet tant då man det dock bistara kan man det. Jag profiterar med situationen ska ta på resign. Ash för sig en black fint as a little president. Du bist det då. As in judge the president ta Sliema. Mot arbitraria vot kif sin. Inte every 3 years kunde en vot men ali. Jag kunde en vot med GM. El board eller vad du vill. El member tal club. All right. Och man votar och ma da ma kin check, ma kin inte as a cooking. Kien daħal mela aħna l-president li kellna u reġa' daħal issa li tipo ħabib tiegħi, ħabib tagħna, ġifieri he's a Sliema person, he's a Sliema supporter, ġifieri he's a very good man with very good ethics. Ma jagħmilx daw il-kumidji biex niftehmu. U dan his second year kien daħal da il-president li ħawwat kull mem. U kien ġib dal proġett on paper it looked good. U tipo il-president li għandna palissa kien naqa fi stat diffiċli, personali, u għal tipo ismani. Kien raġel, bażikament. Your project seems better than mine is. Let me tipo step aside. If they all agree, if the committee all agrees. Eżatt. Eżatt. If the committee all agrees, I cannot eżatt provide for the club, tipo. And this is my second year of the three. Do you want this guy to take over? Uma alu, yes. Oh, he took over. How what kon mem ġifieri minnali at the end of this year and MGM hor jerġa jsir tiġi jerġa votat il-president. Xi proġett kien għall-kurseta. Li jesu għaxu not unbatan dan not all that glitters is gold, basically. Mhux hekk imma le proġett kien basically xi taħwida. Ħasel ġifieri da tefa. Prova ħasel janni ġifieri. Eżatt. Con artist. Eżatt. Basically that's what he's known in for Maltese football as a con. Ġifieri. Fim mill-istejjer dana ma tantx huwa. U jaf ħana jtek, u jaf ibbieħ il-ħolma jew gidba. Jaf. Salesman tajjeb. Salesman tajjeb ħafna. Għax bih l-idea tal-investiment ukoll ġifieri. Eżatt. Ħalqu jimxi tajjeb żgur. Eżatt. Le, he knows how to lie and twist words. Ġifieri mbagħad fl-aħħar blajni ħaħna. U issa color ripple effect. Issa, ħan nimxu post differenti inti. L-ewwel logħba tan-nazzjonali tiegħek kienet ma' Sweden. Ekku. Kif sir taf li ħad tilgħab jew kif ħajtulek? Inżomm, int kont diġà majja ta' xi logħba oħra ma lagħbx. Le. L-ewwel logħba li majja taċ daqat minn fa' terament fuq il-pitch u jgħajtulek. Kien! Aħ ma fil kadi tkun majja. Le tkun mażur fl-iskwadra, ġifieri ma tax ma jidux mażur, mmajjet. Ma nafx majjat, jisu majjat, majjat, customer it. Kolda, kolda, jgħidu majjat, jħsib li kun hemm xi scoutek fl-istens. Kun qed tilab tajjeb issi, jew ftaħ waħda jaqbad jgħidlek. Ma Malti inti l-ġimgħat. Għax inti għandek skwadra kbira ta' 30 player eżatt. U jrid jgħid 18 biss fil-bank 17 kemm irid jgħid. Match day 23, ma nat. 23? Naħseb xi 23 nos. U hija ġifieri inti ma jgħidx il kulħadd. Eżatt, eżatt. Kemm kellek żmien ma 20 20 20 20 20 kif sirta? Le, di bażikament kenna l-lop ta' Sliema u wara training tipo training normali mort fuq il-mobile letteralment un si miskoll minn wieħed jaħdem l-MFA u mbagħad ċempiltlu għatlu tipo x'ġara rajt kollox sew. Kont diġa labt ma' mażar ma' 21 kum ma' 21s. Ġifieri dak iż-żmien kien ċempill u qalli tipo isma' ġas biex ngħidlek li inti mażul fl-iskwadra u mbagħad letteralment tipo m'hemmx iċ-ċeremonja, letteralment ġas iżduk fil-group chat tal-WhatsApp. Hemm iċ-ċeremonja għaxulek xarek jew diġa kont għaddejt minn dak. Le, dik kont blajta wara. Infatti jiena għandni ġimgħa diġejt majja tal-nazzjonali. Il flogina għaxru li xħari ċini jemma su kollo xie ċirkonda ma WhatsApp biex tal l-importanza ma WhatsApp dak il-reżen jab WhatsApp tiġi di inkluz fin nazjonal bu WhatsApp le, letteralment jesu tal-qitot fajna dak tal-qitot fajna I'm leaving le, just joking le, u daw bazzikament ġas jajdu l-ek eżempju jisma be there at the hotel tipo f'dak il-ħin li besek u prepara x'għandek dil-ġimgħa programm jekk. Jibgħatulek xi affarijiet, nassumi.
Jina kelli, għax huma isu terġa' taħodhom minn ta' 21s they're all just ikun hemm xi flok eżempju jbiddel l-isponsor biss. Ra tmur bli għandek imbagħad tista' tibdu l-flok. Lejk. Training kit. Just kemm jitħol l-uniformi. Eżatt. Mort fi suit u hekk bl ingravata sikkata. Le, ma jħatux dak iż-żmien. Le? To be honest, nixtieq li. Kien hemm żmien hekk. Bis-suit kien imorru għall-lop il-kbar, eżempju meta jiġu l-Ingliżi jew l-Italja. Meta jmorru barra hekk, ma jew xorta. Le, għandna track suit, issa ħajbidluhom kollha fl-aħħar għax. Tal-ġivuva. Tal-ġivuva. Issa ħanelbu qereja naħjar. Insomma, mal-inti ġejt majjat għalma Sweden. Ġara mbagħad. Le, normal tipo 4 training normali. Imma aħna dak iż-żmien konna iktar qed nifukaw ir-roba ta' Faroe Islands kien hemm dik il-ħin. L-importanti. L-importanti. Ta' Sweden ixu diffiċli. Diffiċli, I mean, iktar damage limitation kienet f'dak iż-żmien, jiġifieri kif kien is-setup tan-nazzjonal dak iż-żmien kien damage limitation daw it-tip tal-lob. Allura just you may qabel il-logħba ta' Sweden. Kien tefaq isu fil-futbol jgħidu la 11-0, da bazzikament huwa parti mit-training fej isu jitfa l-ewwel 11 fil-pitch u ma tilab kontra ħadd ġest toqgħod tagħmel l-iskemi. U minn hemm kien tefa' isu. Kif xi ġifieri di? Jien ftakar li f'daw l-affarijiet. Le, le, ħanis. Tagħmel it-tactics ta' jiena l-isport tiegħi xogħol. Siemel jiġri ġo ċirku. Affarijiet. Le, vera tifhomli. Mela fil-futbol 11-0 huwa letteralment jitfa' il-formazzjoni tal-iskwadra. Tkun fil-ground qed titrejnja. U inti eżempju dakinhar labna 3-5-2, so tliet defensuri, ħames midfielders u ġis strikers. U ġast jitfak fil-pitch. U jien rajt li kont mal-ewwel 11. U tipo. Minn għallek xej, ma għallekx formali ġifieri. Le, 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 ma jgħidlekx formali dak iż-żmien. U inti tibda qisu tieħu feeler tajt isma laqgħet ma da aw daħdejja aw daħdejja. Sent kont diġa trenjajt maħħom imma da. Eżatt, kont trenjajt xi ġimgħa maħħom, allura tibda tagħmel isu għan. Qatt ma trenjajt ma' kbar kont qabel ġifieri. Le, le, kienet l-ewwel ġimgħa tiegħi. Ġifieri inti ġimgħa qabel ġejt majjat, għaddi ġimgħa kont diġa jgħid impostat maħħom. Eżatt, eżatt. Peak performance. Le, u mbagħad tipo titrenja normali mbagħad ovvjament iktar ma toqra play l-logħba tinduna li ħadd tilab. Għax imbagħad meta tippratika per eżempju l-corners jew l-free kicks. Jifdaw set pieces li set pieces, eżatt, eżatt. Provajt manu zaħi. Ma tafa. Ma teknika. Eżatt, eżatt. Lega sa' jisponsor għal-futbol. Le, ma inti mbat tinduna li ħat tilab. Mbat kienu ġi kellim nil-coach għalli tipo isma. No pressure, pressure mux fuqek, dil-loba. Għalli ħatibda kontra Sweden, ġifiri just enjoy it. Letteralment just enjoy it. U mbat kif ġiet il-loba naħseb żgur li jekk li naqa' attention mbagħad kienet telqet għax tipo ftit kien jafa l-istorja li fl-ewwel ħaf kont qlajt daqqa fil eżatt fil-geddum. Daqqa fil-geddum daqqa ta' ras ta' krest. Ħanitfgħu naqa' kontekst. Maltin alright, pala size ta' players normali, Kert kbir ħafna pala standard. Kert l-unika bniedem li m'għandix għalfejn ħares lek. Meta tħares lejer players ta' Sweden, sit piedi u nofs. Sitt pidi u nofs seba pidi pil-lasri kolla mibniħin immek. Genetics men Viking. Incredible kum għandhom statura tal-ġen. U kim faqani train, bazzikament, kim baqadi ħal-ġofija. Lalla. U bispaltu laqatni b'geddumi, tista timmaġa kem mutwidu u b'saħtu da. F'da literalment, kienet iġri. Kienet iġri. Le, jim isu mort niblokkalu, tipo għax marjamel 1-2 minn ħdejja biex tiddefendi 1-2, jew ħadd taqra l-ballun, jew ħadd taqla daqqa. That's basically Ujien lajt daqqa dak il-ħin. U għazza ġo għeddumi lajtu. U konna fil-halftime. Bat, orrejt, ħasni naqqa jekk. Ma bqajt nilab orrejt. U fil-halftime kontem. U kienem wieħed mit-teammates tiegħi watlu. Kemm qegħdin? Lala. U da qalli, ċiġifieri kemm qegħdin? Għatlu. Kemm kont qegħdin? Għatlu 1-0 minn taħt. Għatlu l-iskor, kemm qegħdin? Għalli, int bissejta ma tafx kemm qegħdin. Għatlu le, għatlu ma minn għet nilabu. Uwej. Jien dak il-ħin blackout kont. Tipo, ma nistax. Din joħra. Nafxet namel. Ma ma nistax. Trenjatem, mandek muscle memory, għandek jgħatas robot kont. Autopilot kont. Autopilot kont. Ma konx, imma ma nistax niftakar. Ġifiri. Mux kienet il-reaction għallura, cover. Le, mbagħad it-tabib kien rani, ċekjani. Wara l-loba ġifiri. Dak il-ħin fil-ħin. U ma kellix concussion.
għax tipo għajnejja kont alright, ma kellix problemi biex nimxi, biex nidġi, ma kellix urġiħ tara xej. Kont f-sens, hija ġas ma stajx niftakar. U kompajt nilab, I mean, there was autopilot. Imma mbagħad labt vera 45 minutes milli rajt. Għax jien, again, is-sensations tal-loba ma niftakaromx. Ġifi imbagħad il-loba kol, inti ma tiftakarx. Tiftakar il-loba mill-video. Mill-video. Ġifi imbagħad anke t-tieni ħaf ma ftakartux. Xej, le, t-tieni ħaf dak it-tip kull kwart għandur, inqas minn kull kwart għandur nhar l-iskor. Indur nhar l-iskor. Mi nafx paranoja. Teknikament ġifieri kellek concussion, in other words. Isu kelli concussion ma darriċ bit-testijiet dak il-ħin, għax anki sa jumej wara ma kellix ġifieri. Ma xaġa kien hemm insomma. Xaġa kien hemm. I was blacked out probably anki bleċitament ma tgħinx. Imma I was blacked out dak il-ħin. Niftakar kien hemm player wara l-logħba, konna tlifna erba b'xej. U vera naħseb dakinhar naħseb waħda mill-aqwa logħbiet li qatt kelli mal-nazzjonal tipo kulħadd kien bat li wara l-logħba tipo kollha proset well done. U kien ġi player għandu ħafna esperjenza, kien ġi fuq tipo għalli l-ostra xro, xroba mill-tillum proset. Inatlu vera. Għallu tipo, għallu vera kot tajjeb. Għalli viva, għalli, għal kif ma tiftakar. Ma għalli da xet jibla. Daw peak performance supplement. Daw ta' peak, għalla jek jew. Xitta kreatina tajtu. Tak mux protein powder. Għaw ma biex tara kemm inti misħut sa ċertu punt. L-ewwel logħba tiegħek man-nazzjonali mal-Malta. Saħaftar xi. Mhux biżej ma fem. U fil-verità da ongoing joke tipo meta jgħidu everyone remembers their debut. Jien ngħid le I don't remember my debut. Le ma it was tipo fem daw l-affarijiet. I mean mhux jiġru imma Nija komu in general in sports. Eżatt, sports. Tipo jien naħseb qatt ma lagħbt logħba u kont 100% fit. Dejjem ikollok x'imkien. Dejjem ikollok xi naqrit dejjem. Dak il-ħin tinjoram minn bad wara naħseb. Issa l-istess bħal żwiem meta. Għax hemm ħafna paragun li tista' bej sports li hemm element fiżiku enormi. Issa m'għandi naqa' differenti taħseb żwiem minn. Għax ovvjament tudux bħal ċajta communication differenti. Le, communication. Tit tara f'inti, titkun dak litteralment. Titkun bravo biżejjed. Imma żiemel qatt ma jkun 100% eżempju. Qatt m'għandekx. Dejjem ħajkollu jew x'imkien nagħmel hekk jew minn hemmhekk nieqes. Tinduna xi ħaġa wara t-tiġrija tgħid kellu hemmhekk nieqes. Sa t-tiġrija li jmiss tkun irranġajtlu minn qala x'imkien. Mhux qed irranġajlu tbiddillu t-tajers. Ejn ngħidu metaforikament tbiddillu t-tajers. Ma b'xi ħaġa oħra. Le mhux. Dema per eżempju naf ħajluron injection affarijiet hekk. Mhux jekk tal-li jbatu bil-joints. Bħal-plejers. Eżempju, dik l-injection li għat inti nħatta tliet darbiet diġà. Dik iż-żwiemel. Xejn jgħaddi tal-koldok joints naqa. Eżatt, eżatt. U jien ma ħoġna fli teżisti fin-nies, għax aħna żwiemel. X'tagħmel li għax elaborat. Għadik pratikament ħanitkellem għal-żwiem għax ma nafx kif isem. Naħseb taħdem l-istess. Iż-żwiemel għandhom joints sewwa fuq kull sien, fuq kull sien normalment fuq erba' saj. U għandek da sign of il-fluid ġol joint. Issa jista' jnuf il-fuq ikun fih hyaluronic acid. Pratikament isuk cushion ħalli meta ta' tiddaqqa. Cartilage. Ħalli meta ta' tiddaqqa dal-liquid iżomm il-cartilage u jżomm l-adma. Għax jekk tinnot inti żiemel għandu l-ar ħaġa. Għandu body fih daqs da' s-sufan. Ma mbagħad saqaq. Daqs da. Daqs da tal-podcast. Physically built vera bla sens. Allura din il-ħaġa li tagħti inti hyaluron injections u hekk hija vera normali. Dak aħna kellna żiemel qabel kull tuġrija. Tiflaxxjalu l-joint, jifirri litteralment neħilu l-liquid kollu u tagħmlu l-ġdid. Għax tant kien ibati minnu li bil-fors. Għamlu service bażikament. Service, biddellu żejt. Imbagħad meta bdejt inkellem il-xogħol. Infatti kellna prodotti ġibla affarijiet ta' żwiemel ukoll m'għandu żiemel. Bada jew prodotti hyaluron 100 għax kellhom tan-nies. Imma ma kontx naf li jeżisti għan-nies ukoll. Jifieri physically. Sant kif għamlu ilek di ġifieri. Dej, letteralment, fil-koppa, u ma jiflax, it-tabib jiflaxja lek l-koppa, ġifiri. Tipo, kellek servis u għolin, full servis. Jien, bazzikament, diġit kelli operat, kelli l-crusheet u l-cartilage, meta kont. Xini crusheet, taħx, taf kemm jisamu crusheet, ma għandix idea. Isu, kif taq battajt, isu ligament t-tetċja lek il-hamstring mal. Jinqata? Jinqata, letteralment jinqata. Santi. Very, very painful, ġifiri. Meta kellek dil-injury? 18. Taħseb għadu taffetwa xi. Le, zgur, ġifiri, jien ħabba l-operation ġifiri għalhekk irid
كل ست شهور نعمل ذا تيب تاع انجكشن يجي فيري اتس جاست ليتلي نات از زيت للركبتي انك ما يدير امور فوق الطبيب ما يلو اسمع عندي بزون از زيت يلو بروفايد تيلدرن شنو ما اساس الطبيب شنو تيلدرن الابورانا فلوك هايلورون براكتيكامنت اتس ناتشرال واي اوف انكريسينج هايلورونيك اسيد برودكشن ان ذا جوينت تتكلم بالتشينيز جابونيز يوباتي بليز باتي بليز ذا بيك بيرفورمانس ما يكفي يكسي تشورو هرا ترى اول شويه لابتاي مش حبه تل حبه الهايدري وجيك لا ما افهم تفتوى لوران بات حبه دي كان دي تشيرتو من بالانسز بجسمي ونو ذا سيري نيك جيفي نيفر اندينج دي تكون منيه براكتيكامنت نورمال يو اتما تكون 100% ايس باتسي اوك اي ورا تريننج ورا لا لا نوت ديلي تيبو ورا لوب يو كلنا شي فيري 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 انتنسيف اك نصوم من كلكم فيزيون هاوس اوكو تعملوا شي مساج اوك نصوم يكون امن يا امبورتانت سي باش Dedicate, u din il-xlaqt taċċopuni dik, ma tabdejt inkellmu, dan mont ta' dedikazzjoni l-għandu da. Tifel, ġili inkellem l-Andrea, eżempju, nejdlu fil-bidu għek li bdejt insilna f'min int, xim ma' maħonġ ta' f'minu. Min ta' Sliema u jim minn ħaltax dak it-tip. Sakem mux dilettant ta' Sliema, nem fucking ċans li nafu. Bdejt li mela, bro, ma' nafxu ġifer, ġifer jek jatik da' pandrea, buqajtni għannejk. Ma dai muri xi kollox u ġifieri qasqabbat l-om u jmuri xi li kellu. Kollox u koll jara minn fejn jixxi. Prodotti eżempju meta nilu isma' hemm ċans inġibu dal-prodotti, tkun imħajjar sponsored jew anzi fil-bidu kienet tina parir fuq il-prodotti. Eżatt, eżatt. Litteralment kien hija fucking kollox fuq dal-prodotti. Kemm iridu jkunu doping. Għall-Andrea tgħid inti. Għall-Andrea. Le għal dak. Imma jien Andrea konna saqsejna xi isma' x'taħseb. U litteralment tagħmilna meeting u f'dal-meeting jibqa' jtek. Andrea tluż ma jħan nitfa' flus fija dil-biċċerat ma nafu xi. Għax tant beda jidħol f'dettall u supplements u dal aħjar u da ma ġifieri le taħseb li hemm min joħodha mhux ngħidlek min joħodha bis-serja ta' daqshekk, imma taħseb li hemm overall maġġor parti ta' plejers joħduha bis-serja ta' jew min joħodha ftit for granted. Hemm ħafna ħafna ġifieri jekk bellaħtek jien ġifieri jien ar-rumej tiegħi tan-nazzjonali huwa ħafna ħafna arm. Armin ibda sensi ġifiri. Fissazzjoni. Iktar dedikazzjoni il-kelma. Iktar fissazzjoni. Iktar fissazzjoni il-kelma. Eżatt, eżatt. Ġifiri kollox jrid ikun organiku, jrid ikun jaf minn fejġu l-organiku koll. Issa intom pala nutrition work, taraw intom jew għandkom xi guidelines? Ja, aħna għandna l-guidelines tagħna ġifiri eżempju jiena rridumni nitlef 3 kilos. Tipo issa. Hemm xi raġuni partikolari. Issa jridu titlef 3 kilos? Ridunni novembru. Tliftom, imma mbagħad xi nerġajt baħt nilab. Fil-verità dal-għoddu kelli konverzazzjoni mal-physical trainer għaw li għandna li jieħu ħsiebi bażikament u għatlu tipo isma' ma jistax ikun jien ninżel il-weight alright mhux problema. Ma mbagħad xi naqbad loba wara loba. Qed tinżel iktar. Le, inżid. Mint naturali ġej jitla li muscle tipo my body is tipo mali nagħmel mali nisser il-ġim. Mhux ġifieri da 3 kilos disfel. Le, mhuwiex. U jiena ġust irridumni ninżel biex inkun iktar lean bażikament. Mala x'inhi r-raġuni? Ifhem biex anke biex nittestjaw ma jiena komdu qiegħed pereżempju bħalissa qiegħed 88 u jiena ħossni komdu ħafna. Imma huma qalu li qiegħed 85 I will perform better. Dawn nutritionist. Statistika ġifieri ngħidu. Eżatt, it's sort of bażikament jieħdu l-measurements minn kull imkien u jimputjaw f'programm u jgħidu isma' your optimal body weight is 85. Right. Ma naħseb real world hija naqa' differenti. Real world. Mental health naħseb titħol fiha wkoll inti tkun aktar fuq tiegħek. Aħ le mhux hekk imma naħseb il-problemi jien ma tistax tagħmilha through the season. Jiġifieri meta jien eżempju kif nista' eżempju nilagħbu l-ħamis u l-ħadd. Kif jien nista' bejn il-ħamis u l-ħadd ma nillowdjax tajjeb bliker. Mhux hekk fatigue. Eżatt, tipo nispiċċa ma nilabx, letteralment ma nilabx. Jien rajt mhux kien popolari fuq social media. Ta' Gerrit Bale, kien hemm comparison ta' kif kien is-season l-għadda u da' season. Issa sar monstru. Dik veru jew le, għax tidher falsi. Le, vera, ġifieri. Ma kien hemm raġuni għal mela dik, eżempju. Le, għax inti, eżempju, ikollok il-body type tiegħek u anki skont in-needs, eżempju, jiena ma' Sliema, aħna nlabu ċertu stil tal-lob. Tipo tajd li taffettu da' sex, so jiena rrid inkun explosive ħafna, għax ħan inqabdu ħafna kontrattakki normali, allura rrid inkun dik l-explosiveness. Imma m'għandix bżonn anke l-pożizzjoni tiegħi mhux se niġrilek 12 kilometers f'logħba qatt. Imma ħniġrilek 10 imma ħajkolli ħafna sprints daw it-10. Allura rrid inkun explosive, powerful, whatever.
il-body type tijaj naġġassiħa l-loba tagħna. Għarrit. Eżempju, mbagħad jekk inkun nilab ma nafx. Ifhem jaf titħol ma tim ieħor ma taqbilx. Narru ħafna. Eżatt, eżatt. Malta fihem speċjalment barra xi forsi ċertu nissegwuk tar timijiet barra. Tara plejerijiet brillanti ġo tim jew league differenti. Eżatt. Jidħol ġo league ieħor u muxu, jisu, mux stil tijaw. U tajt għalfej mux jaqbat, imma letteralment jista' jkun anke ħabba ġismek stess. Mux stil tijaw. Eżempju, ġismek ma jkunx adattat għal dak it-tip ta' ġiri, dak it-tip ta' lob. Ġifieri jien jista' jkun li jimmaġnaha. Eżempju, Mourinho, meta kienu jilagħbu, meta jgħidu park the bus, whatever. Id-defensuri ta' dak it-tim ta' Mourinho m'għandhomx għalfej jiġru ħafna sprints. Huma iktar adattati li jkunu tipo iktar static. Il-movimenti tagħhom. Tinduna di wkoll, eżempju kollok Mourinho jilgħab lek park the bus. Jiġik manager ieħor u jaqlalhom il-bajt u tara deficiencies naħseb u ta' stil differenti. U dik skont l-istil anke l-istil tal-ġisem, ikollok ċertu plejers jisgħu jilagħbu eżempju ħa. L-iktar eżempju estrem, Peter Crouch. Kien naħseb 6'7" kien. Għas jitħol ġo stilju, għana ma jitħol. Għalek maġiġ il-podcast. Ma letteralment ma t-pretendiex li jinti dak ħajġri lek so much, għax impossibli kun powerful. Fimtu affarijietek jaffetwaw lilna u koll. L-istess il-ġumma skopriet minn u Adama Traore. Adama Traore. Il-Marja Madonna. Dak jħor. Dak bodybuilder imma. Dak jħor. Imma jħor. Dak kif jiġri, jiġri. Issa dak u jgħid ma jagħmel weights, però. Issa football player tal-Amerika. Issa u jgħid ma jagħmel weights, però jagħmel il-magnum ma. Ma jagħmel free weights. Free weights ma jagħmel. Free weights jagħmel band. Ma dak ikun genetics ta' minnu. Minnu. Għandu build tal-ġen. Eżat, genetically dak. Għandu Malta vera. Fis-sens ta' jien kif ikun kol defender u naraħ ġejn il-għaddi kuġin. Infatti jgħid skurja fuq id-debju. Eżatt, skurja fuq id-debju. Dil-ġimgħa naħseb jew fil-ġimgħa. Dil-ġimgħa. Għandu build imma ta' NFL players, tiegħek. Ma dak jgħidha komparajtu. Ekku. Għax dawk ma naħseb għamil żmien insegwi huma l-iktar nies naħseb. Kontra sponsor jaħja. Sponsored. Big Performance. Chicago ma nafx jisimhom. Chicago Bears sponsored by Big Performance. Imma ikunu nies b'xabba muscles imma jkollhom speed. Ma fl-istess kien mhux bħal football fej irridu jiġru dejjem. Eżatt, eżatt. Tamme sprint il-fuq tit-tija. Il-build mhux għand m'għandux build normali tal-futbol. Il-futbol ma jkollokx dak il-muscles. Eżatt, eżatt. Imma da, etnejla, għax għetni kienu fil-fizjoloġi taħħa, da, da, ma trawir bħajtet. Le, tal-ġennu, ma taħġ tara nisbalu għen. Plus stil ta' futbol, jela pu jġri. Ma taħġ ġili tara players kbar, pala kienu fermu għazem. Mux għaxon imma, għax daka kienu għazem. Ma kien big, kien nibni enormi. Big. Ma taħrax li lu jgħamil l-sprints jġri mal-pitch, ma eżin kien jġri, pero ma taħrax jġri pal-trawir, da ġas. Xuħa, distraqsi namel punt huwa. Aħna għandna inti per esempio kellok opportunità barra, ma se ċertu punt nistgħu nżewwek kellek ma' fottilek il-klabb sewwa. Il-President nistgħu nagħmel. Il-President għax m'għandu. Ma tiġi l-klabb rappresentant. Għax imbagħad tiġi l-klabb fortunatament, eżatt. U ovvjament mentalment naħseb di taffet waħna mhux ħażin sewwa. Issa kif ħassejtek inti malli dil-biċċa xogħol. Mala jaħan komri fuq di issa inti teknikament tiġi free agent fis-sajf. U maqal Joseph kellek l-opportunità titlaq barra. Fejn naraw il-futur ta' kerċo? Naħseb, żomm ħana fas plejaġ di għaldi. It-tape recorder l-esta. Le, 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 le. Ma nejdu xej għal-ġiex minuti uħra ġo. Ma peak performance. Take the stage, take the stage. Le, fem, jina il-futur ti għaj palissa ma tanċet naħseb fuqa per se, għax naħseb tant kem edin fi stat estrem, tim ta' Sliema ġifiri. M'għandix ċans noqgħod naħseb fi se nagħmel sena dieħla season li ġej, kuntratti u mhux kuntratti ma tantx għandi ħsieb fuqha bħalissa. Ġost li naf li għandi tipo l-aġent qed jaħdem tiegħmel parti tiegħu. L-istess wieħed li użajt għall-Wolfsburg. Le le aġent differenti. Aġent differenti. Kellek raġuni fej biddilt l-aġent? Le għax tipo kif ma biddiltux per se jien ġust l-aġent tipo kif naħdem jien għandi aġent li nafda ħafna. U jekk hemm xi opportunitajiet minn aġenti oħrajn we're free to work with whoever. Fimti ġifieri just għandi wieħed li nafda u mbagħad l-oħrajn jekk għandhom jiġu jiġu jekk ma jiġux xorta jaħdem li da. U bażikament mhux qed naħseb fil-futur tiegħek fil-futur tiegħek iktar qed naħseb f'noħroġ is-sitwazzjoni di fuq Sliema. One ma ridx li niġu relegati. Tipo naħseb hija ħaġa ovvja fil-futbol li mhux ħaġa sabiħa li jkollok fis-CV tiegħek anki
att personal i kollok relegation, och specialment defensor och whatever. Sen obviamente regardless, priority palessa. Anyway, lead more futuria relegation massir. Ezzat, ezzat. Palessa fuq dik, għedna se fuq dik, u anki il-klab għandu traguart li nerpo trofi, għax armajna tim ta' jeffi għannar. U ġifiri anki deret f'daw il-tletterba l-obieti sal-eq badna na' għarri. Terbaħi trofi ġifiri. Mena għant għandek ġiċtazzi fil-futbol, għandek il-ligu trofi, nerpo trofi. Għadkom għadkom trofi? Għan ibdew għal-ħamis. Il-ħamis nibdew. Għadam għabdiex ġifiri ġi? Min aħna għadna ma' l-ligu kapċi ġifiri għadru. Eżat, l-effej trofi. Tipo l-effej trofi ta' għax huma jibdew ir-rounds ta' qabel klabs iż-żgħar. Min jikkompeti għalija trofi? Kulħadd, kull klabb f'Malta jikkompeti għalija. Għalfejn inti ovvjament għandek opportunità li tista' tkun l-aħħar fil-ligu tirbaħ trofi. Eżatt, eżatt. Bażikament aħna jekk nerpu erba' lobiet nerpu trofi. Alright. Jekk titlef tinqala' mal-lew. Erba' lobiet imma. Tirbaħhom bil-fors? Bil-fors. Knockout isek tiġi. Knockout, jista' knockout. Ġifieri nibdew il-ħamis mal-Birgu mbagħad jekk ngħaddu għandna xi logħba oħra mbagħad quarter final, semi final, final. Kemm għandek pressure ma' wasatin. Room 25. Le, għalina meċċajtina. Ġifiri anki il-players jafuni pressure inħobba, responsabilità. Jien iktar ma jkun li responsabilità fit-team iktar nieħu gost. Inti qed captain jew? Le. Tipo. Ħaq captain. Jgħid xi 15 line. Minn nieħed ma' Sliema. Ħaqu captain. Anka biex peak performance multi jitfawri trat bdi. Baxa, tagħmel il-logo taħta. Wow. Mela, kontetejt? Le, u fuq il-futur tiegħi m'iniex qed naħseb daqshekk, jiġifieri nothing is out of the question, jiġifieri nibqa' ma' Sliema, nċaqla' ma' klabb Malta, mur barra, jiġifieri palissa anything can happen, jiġifieri mhux deċiżjoni li ħan iħullhom, laqas li ħan iħu għadha, jiġifieri qed ngħid jiena ndeċidi lej Ġunju Lulju. Eżatt, meta jasal iż-żmien. Li jafulok kellek esperjenza ħażinhom madal klabb tista' tgħid. Biktar kien nerġa' jgħidu mal-President ma bad tiġi affettwat il-klabb. Xorti sek lest titqatel sa ċertu punt. Għax mentalment, xort naħseb xorta taffetwa kemm mal-fatt li lest titqatel biex tgħin. Barra kemm il-fatt li fuq is-sivi ovvjament tidkera. Huwa rispettaw li ħafna mentalment. Naħseb se ħafna plejers oħra setgħu ħadu triq differenti. Għalhekk li tkun jien kont noħu triq differenti. Tom braħ il-klabb. Eżin jiena kieku mhux sanajt jiena mhux. Jew nkun quddiem il-lasta jien u tfawnna ħalora. Le, inti tista' tħodha kontra l-klabb, mhux tort tal-klabb, imma tista' easily toħodha. Imma at the end of the day inti ħadd bati. Nifhem hekk, nifhem dak l-aspett u ħankun onesti jekk. Għaddiet li minn rasi, mhux li nixxutja fil-lasta tiegħi imma uman minn rasi. Uman. Imma emotions. Imma mbagħad inti ġiet tqis li hemm saying fil-futbol jiġifieri no one is bigger than the club. U jiena anki ma rridx li jkolli reputazzjoni li jien tipo level headed maturità. Kur m'għandekx rabbaħtilhom żewġ logħob. Le, ma dik iċ-ċertu responsabilità u anki isma' trid tibqa' professjonali sal-aħħar kuntent jew mhux kuntent. Tipo daw l-affarijiet xorta trid tibqa taħdem għall-klabb. Għax at the end of the day, palissa il-klabb qed jiżbalja. Jaf jiġi żmien fejn jien ħammur fuq il-klabb li nkun u għandi bżonn jien li huma jgħinuni fim ta' xi kollox problemi. Jiġifieri u daw l-affarijiet huma jiġru ħafna fil-futbol. Skuża għandna l-kohos il-meskot ilu issa ġej. L-estejt li kellek tagħmel sieħbi. Ejja, sejjet lob il-paga ta' jien. Leo, kulħadd. L-lum ġi meta ritu, nal-bif. Naqqaslhom il-paga ħin. Mela, naħseb konverzazzjoni interessanti ħafna. Ħafna, tal-limt ħafna fuq il-futbol. Grazzi ħafna Kert, ma kellek xalfej, però l-ewwel guest tista' tgħid, episode 01. Importanti. Importanti ħafna dik, m'għandux il-pilot. U narawkom għall-guest li jmiss fil-futur, the near future. Grazzi l-sponsor tagħna ma ħalsu xejn, Peak Performance Malta, RapLab Malta, Big Exhibits, semmi kert f'dejk hija Underdog Tribe insemmu. Underdog Tribe kalzetti tal-bliħ. Charisma Collections ukoll. Charisma Collections. U Mannarino Caterers. U Mannarino Caterers. Na flag li daqshekk. Narġonejt, dawn ma ħalsu xejn. Mhux ħaddu medel biċċa xogħol ġifieri japprofittaw s'issa. Jekk xi ħadd irid jitfa' sponsor. Twisties. Sponsored by Twisties. Ma grazzi. Grazie ħafna Kert. Grazie Kert. It's been a pleasure kif jgħidu. Pleasure. Naħseb bdejna b'gesta jgħafna. Pleasure is all mine. X'taħseb fuq il-podcast Kert, qabel ma mmorru? Ne, sabiħ, vibe sabiħ. Smajtu? Għandna studio tal-ġen. Għandna studio tal-ġen, issa kienet New York prattikament. Co-host, hello.
Ekku. Tfieni. Tfieni. Mela. Podcast tal-ġen. Narawkom għall-imis. Don't get liquidated. Don't get liquidated. Don't get liquidated. Don't get liquidated, baby. Liquidated podcast. Liquidated podcast. Liquidated podcast. Liquidated podcast. Liquidated podcast. Liquidated podcast. Liquidated podcast.